Onorevoli, danali a dei palesso taht l'auspici tal Malta Basketball Association, però ovviamente u għabil barka, kem ta' Departiment ta' Edukazzjoni, kif ukoll ta' Segretarjat Parlamentari tiegħek, kella li x'naħseb li qed isir hawnhekk huwa propju l-ħsib tagħkom għall-futur taż-żgħażagħ tagħna. Eżattament, ftit ta' xhur ilu tlaqna bi pjanza biex indaħlu aktar disċiplini sportivi fl-iskejjel. Bdejna b'esperiment, pilot project, li intoġob ħafna fil-fatt il-proġett pilota bdejna f'dan il-kulleġġ Santa Margherita. Ma intoġob u l-iskejjel kollha bdew jitolbu għal sports differenti u dan hu wieħed minn dawk l-sports li permezz tal-assistenza kontinwa tal-Malta Basketball Association qed imorru fl-iskejjel sabiex nippromuovu l-logħba tal-basketball. Fil-passat il-logħba tal-basketball kienet prattikata ħafna dak iż-żmien fl-iskejjel ta' Knisja u Independence Schools. U naħseb huwa xieraq li logħba bħal din f'pajjiżna matul l-aħħar snin kibret sewwa nħajru aktar tfal b'mod partikolari jinngħid f'lokalitajiet fejn naħseb hija nieqsa, speċjalment f'dawn in-naħat Santa Margherita, kulleġġ ta' Santa Margherita naħseb importanti li nippromovu din il-logħba u għalhekk naħseb kien importanti li llum żorna din il-lezzjoni tal-physical activity fejn tfal permezz ta' nies professjonali qed inħajruhom li jaqbdu l-logħba tal-basketball. Nasab kien għatt il-musmar fuq rasu ma tat physical activity għax l-an tal-basketball association, ovvjament jgħalli tħajja it-tfal lejn il-loba il-disciplina tal-basketball. Pero għonek għedin naraw eżerċizzju fiziku propju tajja pat-tfal u naħseb il-segretarjat parlamentari tijak, u anke għawek naħseb titħollu kol anki sport Malta, dan huwa l-an illi anke minħabba forse ħana jduwek id-dera kera illi deret fuq l-obezita tat-tfal nipruvaw intajbuwa. Fil-fatt għadhom għadha kif ħarġet informazzjoni ġdida li ters tat-tfal tagħna huma obeżi jew kellha ħoxnin iż-żejjed. U dan il-proġett huwa importanti sabiex li t-tfal tagħna minn qed żgħira ħajruhom isiru jħobbu l-isport u l-attività fiżika. F'dan il-kulleġġ ukoll bdejna proġett ieħor qed insejħulu Move 360 fejn it-tfal minn qed żgħira numru ta' tfal qed niġbruhom wara l-ħin tal-iskola. Noħduhom il-kulleġġ, il-kumpless ta' Kottonera, fejn hemmhekk ikollhom assistenza ta' għalliema, jagħmlu l-homework, mbagħad jagħmlu ikel, jippreparaw it-tfal permezz ta' chefs ġej mill-ITS, u mbagħad jagħmlu attività fiżika u jieħduhom lura d-dar. Huwa proġett pilota li mbagħad noħorġu riżultati wara dan is-sitt xhur, ikollhom assistenza ta' nies ġej mill-qasam mediku, kif ukoll nies mid-dentistrija sabiex l-itfal jagħmluhom it-testijiet importanti, sabiex mbagħad noħorġu bir-riżultati wara dan il-proġett. Aħna nemmnu li l-uliedna jekk naħdmu magħhom fuq din hawn il-linji li ntuhom attività fiżika li nagħmuhom jieklu healthy food. Naħseb jikbru ħafna iktar b'mod san ikunu preparati aktar għall sfidi tal-ħajja u anka r-riżultati li jġibu fil-qasam akademiku ċertament ikunu aħjar. Jiena naħseb però tmorru iktar minn hekk kella għaliex fil-fatt aħna qegħdin nitkellmu dwar tfal tal-iskola illi għandhom is-sena skolastika tagħhom. Però meta jidħol ix-xogħol tagħkom ma tifqux biss fix-xitwa imma jidħol ukoll fis-sajf bħal il-proġetti on the move. Ekku, le, proġetti ta' sport Malta jibu għaddejjin, fil-fatt ktara il-ktejjeb li ħareġ issa minn żewġ faċċati, l-lum kibera l-numru kbir ta' faċċati fej zidna d-disciplini, zidna l-faċilitajiet li qed inżuru u anka n-numri qed jiżdiedu fej dan ifisser li x-xogħol li qed nagħmlu sabiex inħajru aktar tfal u żgħażagħ jippratikaw xi disciplina sportiva qiegħed jittieħed on board. Fil-fatt il-figuri qabżu l-5,000 u ħanibqgħu naħdmu sabiex jiena ngħid għadmu x'biżżejjed għax għandna ħafna aktar tfal. Irridu naħdmu aktar sabiex possibilment kun tifel u tifla jingħata tal-possibilità li jipprattika xi disciplina sportiva. L-aħħar waħda onorevoli, ovvjament qed jaħdmu il-Basketball Association, però il-monitoring dejjem jibqa' taħt idejkom. Le, naturalment, il-monitoring ta' sport Malta qiegħed hemm, però importanti li jkollok nies esperti fejn qed naraw hawnhekk nies ġej mill-Malta Basketball Association li ngħid iktar minnhom żgur ħadd ma jista' jifhem kif titmexxa l-logħba tal-basketball u għalhekk jiena nirringrazzja dawk l-associations u federations li qed jersu l-qudiem sabiex jassistu f'dawn il-proġetti fl-iskejjel u nirringrazzja wkoll il-kapijiet tal-iskejjel il-prinċipali u l-għalliema li flimkien magħna jingħid flimkien aħna flimkien magħhom qegħdin naħdmu sabiex ikonna riżultati fi żmien li ġej ta' aktar żgħażagħ b'saħħithom aktar tfal li jgħixu ħajja aktar sana permezz tal-attività fiżika.
Paul, dal-li qegħdin naraw hawnhekk huwa proprju l-frott tal-ħidma tal-Malta Basketball Association fil-programm li beda propju l-istaġuni li għadha. Fil-fatt ilu li beda xi 4 snin, għax qabel kellna l-coach Gabriele Alessi, illi konna morru bih fl-iskejjel privat u sejr tal-gvern, konna morru fil-break sal-iskejjel, konna kienna ġabdit l-idea illi aħna nintroduċu l-basketball fil-iskejjel. L-idea ntoġbot, sena u nofsilu, ħadna l-Bernard ġi mal-Malta Basketball Association u da, mis-sena l-oħra kien imur jattendi fil-iskejjel tal-gvern, waħda privata. U minn dis-sena qed imur f'14 l-iskejjer tal-gvern idur ma Malta kollha jagħti sezzjonijiet ta' training tal-basketball u ta' physical education. Jiġifieri bħalma qed taraw hawnhekk illum it's mhux basketball biss, da qed jhom daqsxejn physical biex tihom daqsxejn andament biex aħna nimpruvjaw daqsxejn bħalma qed taraw ukoll. It-tfal mhux kollha jkunu fit, hemm bżonn niżjed illi nagħmluhom iżjed dawn l-eżerċizzji, hemm bżonn iżjed intuhom mhux basketball biss ma' sport kollu, ma iżjed u iżjed aħna li interessana huwa l-basketball. Inti semmejt il-Bernard Vassallo, però jekk nieħdu l-kwadru kollu ngħidu li minn din is-sena minħabba li semmejt inti l-14 skola issa li applikaw, daħlu kol Silvio Cassar illi darbtej fil-ġimgħa imur jallem it-tfal u ma rridux ninsaw ukoll illi l-Malta Basketball Association tuża l-kwartieri tagħha u l-vantaġġi tagħha meta hemm Leonard Falzon illi minflok intom tmorru l-iskejjel jiġu għandkom biex jitħarġu. Aħna Ta Qali jew Ta Qali kull jum ikun hemm skola tuża l-premises tagħna għall-attivitajiet sportivi tagħha. Jiġifieri ġieli jagħmlu l-sports day imma ħafna drabi daw jikru l-ġim hemmhekk u nagħmluhom sessions ta' basketball. Jiġifieri daw ikun hemm skejjel sħaħ hemmhekk attività enormi, pjaċir kbir, it-tfal tgħidx kemm jieħdu pjaċir. Fil-fatt il-teachers u l-headmasters dejjem jibbukjaw minn sena l-oħra biex jerġgħu jiġu għaliex hija attività sabiħa u jieħdu pjaċir. Jiġifieri l-Basketball Association 8 feet mal-education u mal-iskejjel aħna nippruvaw nippromotjaw kemm l-sport kemm il-basketball fl-iskejjel tagħna. Naħseb jiena li l-frott qiegħed isir poli għaliex personalment jiena attendejt daw l-aħħar ġimgħatejn għal lob tal-mini basket kif ukoll tal-under 12s u ma rridux ninsew l-akkanizmu li jkun hemm fil-kampjonati bħal under 14 u under 16 tul l-istaġun kollu. Iwa, il-basketball isuha spinta mhix fuq, għax fuq isu niżel ftit, ma jimportax. Kien hemm decline fl-interess tal-basketball. Biss aħna ħadna ħsieb illi mill-grassroot il-basketball inti toħdaq xejn spinza. Is-sibt filgħodu dawk il-grounds ġodda li għamilna ġi xkort tkun hemm 600 jew 1800 tal-basketball qed jilagħbu da' under 8, da' under 10 u da' under 12 boys u girls dak kull nhar ta' sibt ġifieri. Il-ħadd ikun hemm interess kbir fl-under 14s, ġifieri akkaniżmu kbir, fil-fatt il-bieraħ ippreżentajna tazzi l-under 14s tal-boys intrabaħ il-lig huwa tara u mhux tara l-kwantità, tara d-differenza fil-bidu ta' season, għax f'dik l-età tagħmel differenza, sal-aħħar ta' season tara l-kwalità tal-basketball li qed jimpruvja tant il-fundamentals li qed jagħmlu. Ix-xogħol siwi tal-klabs imma parti hekk aħna għandna l-akademija tal-under 14s u under 16s aħna niġbruhom dartejt fil-ġimgħa. Untu għom iżjed taħriċ, ġivirna, da mux national teams, aħna nażlu 25 tifel u tifla, fejn aħna ntu għom iżjed eżerċizzju ma' coaches specializzati, ġivirna, apparti l-klabs, aħna ntu għom iżjed. U għet ninnutaw illi kull sena l-level tal-basketball għet jimprovja. L-aħħar waħda Paul, sabiħa li l-Association ma tiqafx ma l-istaġun spiċċa l-ġimgħa li għaddiet, però jibqgħu sejrin bħalma qegħdin naraw hawnhekk fl-iskejjel, bħalma qegħdin tagħmlu f'Ta Qali, intom l-ħsieb tagħkom huwa li kemm jista' jkun tul is-sena kollha it-tfal ikunu dejjem fl-attività. Fil-fatt il-gvern għandu l-iskema tiegħu tal-isport, aħna qed ngħinuh qed nippruvedulu l-coaches qed jiġu Ta Qali u qed nagħmlu qed inkomplu fl-iskema tal-basketball ma' 8 feet magħhom mal-gvern fuq qali. Apparti jekk bħalma qed inti issa għalkemm waqfu l-leagues issa bdew il-ligijiet nazzjonali tagħna ġifieri under 16s, under 19s u l-kbar
Il-biraħ l-ura ġiet il-coach nazjonali Angela Adamoli biex tibda taħriġ taħħa mat-tim nazjonali biex jedu sem fil-FIBA. Il-under 16s u under 19s issa bdew training propja tal-nazzjonali tagħhom u l-ġimgħa d-dieħla jasal il-coach nazjonali tal-irġiel ukoll, ġifieri jibdew il-preparazzjoni tagħhom ukoll. Ġifieri aħna għadna qasbet għall-istaġun tagħna. Sur Karwana, għajdilna daqsxejn, l-involviment tal-iskola tiegħek kif sirtu tafu b'dan għall-programm u x'għamiltu biex tħaltu fih? Aħna dejjem nagħtu każ li l-tfal intuhom kemm jista' jkun healthy lifestyle. Nattendu għal sports u nippromovuha kemm jista' jkun. Li ġara huwa earlier on dis-sena rċevejn email li tirreklama biex nattendu nipparteċipaw min irid għal dal-basketball sessions. U l-għajnija bil-ferħa tħannija għalija it-tfal jinkoraġġu għax akkaniti jieħdu pjaċir u dejjem qed tagħmel ċit lill-istudenti hu. Dik l-affarija rrispondejna għall-email għedna ħanitlu u ġejna għandna xorti li ntażilna hu. Fil-fatt intom waħda minn 14-il skola bħalissa li qegħdin għaddejjin, però tisma' it-tfal, tisma' l-ajat ta' feħ tagħkom u tagħhom u naħseb illi intom minn barra li taraw it-tfal tagħmlu monitoring ukoll mal-teacher qed jgħallimhom biex tkunu tafu kif sejrin. Iva fil-fatt, għanna l-sur Busuttil, tgħid kemm hija każ u s-singlija kif nabad ngħid, rali hemm ċertu tfal akkaniti iżjed minn oħrajn. Dawn qed jiġu iktar u iktar inkoraġġuti biex ikomplu fuq dal-isport sabiħ. Ta' min isemmi hawnhekk li naħseb jiena fattur illi huwa l-plass għalikom huwa illi l-ambjent jagħti l-ambjent kwit li għandkom jagħti għal fatt li t-tfal jistgħu jikkonċentraw iktar fuq dak li qegħdin jagħmlu. Iva, fil-fatt hawnhekk m'għandekx dawk it-telfien li jiġi minn storbi u jew hawnhekk qegħdin fost in-natura mdawrin bleli u l-baħar, il-villaġġ huwa pjuttost għalkemm viċin, l-iskola hija maqtuha qiegħda pjan wieħed bis-siġar madwarna. Huwa ambjent vera attraenti għat-tfal biex jirrekreaw ruħhom. Għandna ground daqsxejn kbira, attrezzata bil-tapit tal-lastiku għaw, għandhom biex igawdu.